Għal ħafna nisa l-battalja kontra l-kanċer tas-sider hija realtà. U min din il-ġlieda kellu jagħmilha iktar minn darba. Bħal Dorjet Darmanin li Fun News Breakfast qasmet l-esperjenza tagħha fix-xahar li tant titqajjem kuxjenza dwar is-suġġett. Earlier this year, I was diagnosed raġa ħareġ u fil-fatt issa din il-ġimgħa sirt naf li għadu ma marx kollu għatem mitraċċi. Dorjet tkellmet kif l-għajnuna psikoloġika li sabet minn gruppi ta' appoġġ dwar is-suġġetti għall-iktar ħaġa li tagħta kuraġġ. Għalhekk il-ħtieġa ta' Pink October biex iktar kuxjenza titqajjem dwar dan is-suġġett. Nemmen ħaġa li daqskemm jista' jifmek bniedem li għadda bħalek, laqas il-konsulent stess ma jista' jifmek. Sintomu prominenti tal-kanċer tas-sider hija fil-fatt boċċa taħt il-ġilda, b'mod partikolari tul il-kampanja Pink October titqajjem kuxjenza kif wieħed għandu jeżamina lilu nnifsu, kif ukoll il-bżonn li wieħed jagħmel it-testijiet meħtieġa. Il-Fondazzjoni Action for Breast Cancer immexxija minn Esther Sant tagħmel dawn l-appelli is-sena kollha, però dan ix-xahar jibqa' wieħed partikolari fejn il-lenti jiddur fuq dawk il-ħafna li jkunu batew fis-silenzju. Dbatija li ma jgħaddix minnha biss il-pazjent. Kulħadd ikollu bżonn ftit għajnuna u Action for Breast Cancer Foundation toffri dan is-servizz ta' professional psychology lill pazjenti jew lill familji tagħhom.